Fil-fest tal-Miliet u l-ewwel tas-sena bosta Maltin u turisti għażlu jqattaw dawn il-festi fil-Gżira Awċija. Skont ċifri tal-kumpanija Gozo Channel li rawa News dan il-perjodu festiv ta' bej l-20 ta' Diċembru u l-ewwel ta' Jannar żaru l-Gżira Awċija aktar minn 211,000 persuna. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li fuq perjodu ta' sena kien hemm żieda ta' kważi 10,000 persuna meta mqabbel mal-perjodu tal-festi is-sena l-oħra li tfisser żieda kważi 5%. L-aktar ġurnata biżla għal vapur ta' Għawdex jirriżulta li kienet nhar is-Sibt 30 ta' Diċembru hekk kif qasmu il-fliegu aktar minn 25,000 persuna. Dan fil-waqt li fil-jumej fuq il-Miliet qasmu aktar minn 23,000 passiġġier fil-jumej msemmija. F'dan il-perjodu ta' 12 jum kważi 108,000 persuna telqu miċ-Ċirkowwa waqt li kważi 104,000 persuna telqu mill-Port tal-Imġar. One News tkellem ma' Joe Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu, il-GTA, li reaġixxa b'mod pożittiv dwar dawn in-numri lejn Gżira Awċija. Għawdex kellna numru sabiħ ta' viżitaturi, kemm dawk lokali, Maltin, kif ukoll dawk barranin. L-istabbilimenti tagħna mod speċjali tal-akkomodazzjoni għalulna matul il-ġranet ta' qabel dan il-perjodu illi kellhom diversi rikjesti għal bookings għal dan il-perjodu u jidher li l-akkomodazzjoni kienet imħabta ferm bin-numru ta' viżitaturi li kellna ġewwa Gżira Awċija. Ovvjament ukoll kellna diversi stabbilimenti oħra pa' speċjali tal-catering bħal huma ristoranti illi wkoll irrappurtaw illi kellhom il-ġranet tal-perjodu tal-aħħar tas-sena li kien wieħed movumentat. Muscat għalmana wkoll li n-numri ta' passiġġieri lejn il-Gżira Tletolijiet jaqbżu dawk ta' qabel il-pandemija. Ara minn l-indikazzjonijiet li għandna u minn survey li għamilna f'dan il-perjodu kellna reazzjonijiet imħalta, però reazzjonijiet kienu pożittivi fis-sens li uħud mill-membri li rrispondew għal dan is-survey għalulna li kellhom xogħol bħalma kellhom is-sena l-oħra fil-waqt li kellna oħrajn li għalulna illi l-istabbilimenti tagħhom ħadmu iktar mis-sena l-oħra u kellna wkoll oħrajn li qalulna li superaw anke il-perjodu ta' snin ta' qabel il-pandemija. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu tenna li dawn in-numri sbieħ lejn Għawdex fil-perjodu ta' festi jikkumplimenta l-attivitajiet festivi li kien hemm fosthom Bethlehem Fajnsielem u l-attività li laqet il-bidu għas-sena ġdida fit-Tok fir-Rabat Għawdex. Huwa kalendarju li ovvjament ikompli isaħħaħ il-Gżira Awċija bħala destinazzjoni Gżira tal-Miliet.